Persuna ta' sustanza, hekk iddeskriva l-Prim Ministru Joseph Muscat lil kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew James Grech. Il-Prim Ministru fisser kif James Grech huwa bniedem ta' kompetenza u professjonalità kbira u li permezz tal-kandidatura tiegħu il-Partit Laburista akkwista ħafna. Il-Prim Ministru qal dan fit-tnedij uffiċjali tal-kampanja elettorali ta' Grech għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Minnaħa tiegħu James Grech spjega li l-progress li sar f'dawn l-aħħar snin huwa evidenti għal kulħadd kemm f'Malta kif ukoll barra. Minkejja dan sostna li l-ħidma trid tkompli sabiex jiġi aktar investiment lejn pajjiżna biex insostnu l-oqsma kollha tal-ekonomija u noħolqu niċċeġġ ġodda. Huwa saħaq kif minkejja li kien hemm min iddubita u anke ddieħak bil-viżjoni illi wera sa mill-bidu l-Prim Ministru Joseph Muscat, illum kulħadd ġie fi kliemu e kif verament sirna l-aqwa fl-Ewropa fil-qasam tax-xogħol, fl-investiment, fil-finanzi pubbliċi u fis-settur tas-saħħa. Huwa temm jgħid li jekk ikun elett huwa determinat li jkompli jieħu ħsieb l-interessi ta' Malta u mhux kif jagħmel ħaddieħor li jara kif jagħmel u ma' kull opportunità li tiġi jingħaqad ma' membri tal-Parlament Ewropew minn pajjiżi oħra biex jagħmlu ħsara lil pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.